F'April ta' 7 snin ilu, iċkejken Thomas ta' sentejn għala għajneħ darba l-dejjem. Ommu Denise Pinoke u żewġ Aleksandru difnu l-uniku wilt li kellhom li sa mit-twelid kellu problemi fil-moħħ li kawża tagħhom ma setax jieħu sew in-nifs. F'jum id-doluri, Denise tifhem kull li tġarrab il-kalvarju li titfen wilt. Ħoss li jiena d-doluri ngħid minn xi xaddejt bih u tara lilu jbati hija weġa' ikbar milli l-omm x'weġa' ikbar jista' jkollha. Tispjega dak li ħasset meta marret id-dar u Thomas ma kienx għadu hemm. Imma l-vojt huwa immens kbir, tmur id-dar ikun hemm l-affarijiet tiegħu tara s-sodda ma' ġembek, vojta u ġieħ kbir u ġieħ kbir naħseb li l-ebda ġenitur m'għandu jgħaddi minnu. Sentejn wara l-mewt ta' Bina, Denise issir taf li għandha kanċer li għadha tbati bih sal-lum. Niġġieldu magħha kif nistgħu nipprova nżomm pożittiva, xina bniedma pożittiva u dejjem nemmen illi Thomas jgħinni fiha din għax inħossu preżenti l-ħin kollu. Illum għax jum id-doluri, Denise tifhem il-weġa' ta' kull ġenitur li tilef lill-ibnu jew bintu. Ma tantx hemm messaġġi xi twassal, id-dolur hemmhekk jibqa', biss però biż-żmien titgħallem tgħix bih. U jiena dejjem ngħid, jien u r-raġel dejjem ngħidu l-għadna hawnhekk iridu nibqgħu għaddejjin. U żgur li hu ma jridx li jarana mdejqin. Fil-maratona ta' Puttinu, f'jum il-ġimgħa l-kbira, Denise se tkun ma' bosta familji li se jagħtu semhom biex itaffu d-batija ta' dawk li llum għaddejjin minn imrar kbir minħabba xi marda li laqtet lil uliedhom. Il-maratona ta' Puttinu tixxandar fuq Television Malta.